5 Maltin li jaħdmu l-Libja f'żona fid-deżert qed isibuha diffiċli biex jiġu lura f'pajjiżna. Dan ikkonfermatu waħda mill-qraba tal-ħaddiema li spjegat ma' dan l-istazzjon li membru tal-familja tagħha jixtieq jiġi Malta u qed isibha diffiċli biex jagħmel dan. Qalet li mhux il-Maltin kollha li għadhom il-Libja xtaqu li jibqgħu hemmhekk u spjegat li fil-każ tal-membru tal-familja tagħha hemm sfidi u perikli biex jasal fl-ajruport ta' Mitiga minn fejn qabdu ajruplan il-Maltin li nġibu Malta din il-ġimgħa. Filwaqt li xtaqet tibqa' anonima hi għamlet appell il-gvern. Jien għandi rabati qegħdin ġewwa d-deżert, il-problema tagħhom m'għandhomx biex jiġu lura għax hemm xi ċertu minnhom qegħdin bla passaport, huma qed jibżgħu ħafna jivvjaġġaw minħabba xi riski. L-appell tiegħi biex il-gvern jieħu ħsieb biex jipprova jġibhom għax huma jridu jinżlu. Aħna fimni qegħdin ninsabu eċċitati ħafna u biża fuqna. Aħna basta narawhom qawwien u sħaf speċjalment u tal-rabatna. Din il-mara spjegat li fiż-żona fejn jaħdem il-membru tal-familja tagħha hemm 4 ħaddiema Maltin oħra. Jaqaltilna wkoll li l-membru tal-familja tagħha għandu l-passaport għand il-kumpanija li jaħdem magħha għaliex hija proċedura li l-kumpanija iżżomm il-passaport sakemm ikunu qed jaħdmu magħha. Dan qed jagħmilha iktar diffiċli biex il-membru tal-familja tagħha jissogra jivvjaġġa l sigħat twal biex jaqbad ajruplan jew katamaran li jista' jibgħat il-Gvern Malti. Iż-żona fejn jinsabu dawn il-Maltin jidher li għadha mhix milquta mill-ġlied irrappurtat fl-aħħar. Madankollu fil-waqt li jekk dawn il-Maltin jivvjaġġaw jistgħu jiltaqgħu ma' milizzi ribelli li fl-aħħar jiem diġà ħatfu ħaddiem Malti jekk jibqgħu fid-deżert qed jibżgħu li se jiffaċċjaw sfidi oħra. Hemm ir-riski li huma sejrin għall-ajruport jibżgħu minn xi jistgħu jintaqgħu fit-triq. It-tieni ħaġa qed jibżgħu li jonqos l-affarijiet tal-ikel u dawn l-affarijiet kollha. Iktar ma tmur iktar qed tigrava. Intant waqt il-programm Il-Fatti kollha fuq Radio 101 il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-affarijiet barranin Karmi Fsud Bonnici tkellem dwar il-ħidma strumentali tal-Oppożizzjoni fuq is-sitwazzjoni fil-Libja u nuqqas ta' trasparenza minnaħa tal-Gvern fil-każ tal-ħaddiem Malti li nħataf mill-milizzi ribelli. Aħna ħadna pjaċir illi konna strumentali sabiex ċaqlaqna l-Gvern fil-letarġija li partijiet minnu daħal. U qed naraw ċertu riżultati, però nirrikonoxxu b'dispjaċir kbir li għandna dis-sitwazzjoni fejn ċittadin Malti jinsab fil-pożizzjoni li hu maħtur. Però kull mhux forsi l-oppożizzjoni qiegħda spalla ma' spalla mal-Gvern fuq din is-sitwazzjoni. Aħna xtaqna bħala oppożizzjoni li l-Gvern ikun iktar miftuħ magħna u l-Gvern jinformana iktar dwar dak kollu li jkun qiegħed għaddej u mhux li nsiru nafu mill-medja propju għax tkun ġejja għad-dibattitu mozzjoni dwar is-suġġett. Naħseb li f'dik it-triq il-Gvern ma kienx trasparenti biżżejjed. Alessia Bsajla Zammit, Net News.